Ma nafxek għacċam il-tubħali kontu għedin duru fil-karozza u intom mixin fil-triq taraw sign tal-one-way, sign tal-stop, sign tal-no-parking. Dak xie kunu? Dawk ikunu kollha sinjali biex aħna waqt li aħna qegħdin insuqu, insuqu b'mod tajjeb. Kontu tafu li aħna li nħobbu lil Ġesu għandna seba' sinjali li dawn ngħidulhom sagramenti. Seba' sinjali li niltaqgħu magħhom minndu jkunu żgħar sa meta nkunu kbar. Ħa ngħidilkom x'inhuwa. L-ewwel sinjal ngħidulu il-mamudija. Meta aħna konna babies, il-mamma u l-papa tagħna ħaduna l-Knisja biex aħna nkunu it-tfal ta' Alla. It-tieni, il-griżma tal-isqof. Din meta nikbru xi ftit u nkunu qegħdin naħsbu daqsxejn iktar, inkunu nixtiequ li verament insiru nħobbu lil Ġesu. U Ġesu jibda jgħinna iktar. It-tielet, il-qrar. Meta aħna nagħmlu xi ħaġa li mhijiex tajba, nitolbu sorri lil Ġesu. Ir-raba, it-qarbin. Ġesu tant iħobbna li jixtieq isir parti minna. Għalhekk aħna nirċevuh permezz ta' tqarbin. Imma t'għandna sinjali għal min ikun ftit iktar kbir. Hemm is-sinjali tal-ordni sagri. Jiġifieri, Ġesu issejjaħ lil xi rġiel biex dawn isiru qassisin. Ġesu jissejjaħ ukoll lil xi nies, xi raġel u xi mara, biex dawn jiżżewġu. Dak huwa sinjal ieħor, iż-żwieġ. U meta aħna nkunu xi ftit ma nifilħux, ukoll ikollna sinjal ieħor ngħidulu il-griżma tal-morda. Għalhekk is-seba' sinjali huma dawn. Mamudija, griżma tal-isqof, rar, tqarbin, griżma tal-morda, ordni sagri u żwieġ.